Arrestat iben l-eks mexxej Libja Muammar Gaddafi, Saif Gaddafi. Il-Ministru tal-Ġustizzja Libjan qal li Saif al-Islam kien arrestat fin-nofsinhar tal-Libja. Rapporti qed jgħidu li Saif inqabad ma' żewġ persuni oħra li kienu qed jippruvaw jgħinuh jaħrab lejn in-Niġer. Il-Qorti Kriminali Internazzjonali ilha li ħarġet mandat ta' arrest tal-Saif al-Islam mis-27 ta' Ġunju li għadda. Raġel ta' 42 sena mis-Siġġiewi tilef ħajtu wara li tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu fis-Siġġiewi. L-inċident seħħa l-ħabta tas-7:15 dalgħodu fi-triq Siġġiewi fiż-żona magħrufa bħala l-Bennina. Ir-raġel kien ħireġ mis-Siġġiewi f'direzzjoni lejn Ħażabuġ meta tilef il-kontroll tal-mutur tat-tip Honda CBR u baqa' dieħel f'ċint. Ir-raġel sofra minn ġrieħi serji f'siequ u għattieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn sfortunatament aktar tard tilef ħajtu. Għal xi ħin dalgħodu nagħlqu żewġ karreġġjati ta' triq. Il-Maġistrat Joseph Apa Bologna fetaħ inkjesta dwar dan il-każ. Minkejja li l-Gvern ilu mis-sena 2007 jitkellem dwar l-impjiegi għaddew 5 snin u għadu qed jgħid li l-ikbar sfida l-għawdex tibqa' l-ħolqien tax-xogħol. Il-fatt li se jkun il-Prim Ministru li se jindirizza l-problema tal-qatt f'għawdex hija konferma kif il-Ministeru falla milli jagħmel dan. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliema Laburisti Anton Refalo u Justin Caruana issemma kif għas-sena d-dieħla il-Gvern alloka anqas flus għal Eko Għawdex. Il-kelliem ewlieni għall-iżvilupp sostenibbli ta' Għawdex Anton Refalo qal li minkejja li l-Gvern alloka 25 miljun euro sal-aħħar tas-sena d-dieħla fuq dan il-proġett se jkunu ntefqu biss 7 miljun euro. Il-kellim Laburista l-familja tfal u persuni b'diżabilità Justin Caruana qalet li dan il-Gvern jinsab maqtuħ mir-realtà u għadu jqis lil Għawdex bħala mażra. Semmiet kif il-qatt f'Għawdex u iktar akut minn Malta fejn faxex ta' dawk taħt 30 sena qed ikunu preġudikati. L-ekonomista Lino Spiteri jiddeskrivi l-budget ta' nhar it-tnejn li għadda bħala wieħed nieqes minn viżjoni fit-tul u li ma jindirizzax il-problemi soċjali tal-pajjiż. F'intervista li se tixxandar il-lejla waqt il-programm bla aġenda, Lino Spiteri jisħaq li l-budget huwa klassista u li l-maġġoranza tal-familji Maltin u Għawċin mhuma se jgawdu xejn minnu. Huwa qal li mill-miżura li l-Gvern ħabbar fl-income tax se jgawdu biss mal-55,000 persuna waqt li mal-100,000 oħra mhuma se jieħdu xejn u għalhekk li l-maġġoranza tal-familji Maltin mhuma se jgawdu xejn minn dan il-budget, jgħid Lino Spiteri. Il-Pulizija Awstraljana rresqet il-qort infermier ta' 35 sena akkużat li tannar lil dar tal-anzjani bl-isem ta' Quakers Hill. Kawża tan-nirien inqatlu għatta anzjani u oħrajn weġġaw serjament minħabba li ħafna minnhom ma setgħux jiċċaqalqu. Roger Dean, ir-raġel akkużat li qabad in-nirien fid-dar tal-anzjani, ma natax il-ħelsien mill-arrest fil-qorti. Huwa mifhum li dan l-infermier daħal jaħdem f'din id-dar tal-anzjani dan l-aħħar. Kelliem mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin qal li l-Pulizija trid toħroġ il-lista tal-vittmi biex ikun ikkonfermat jekk kienx hemm Maltin fost l-anzjani. It-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħa bħal bit iżolati tax-xita, viżibilità tajba, riħ moderat mixlok, baħar moderat b'imbagħad baxx mill-lvant, l-ogħla temperatura 19 grad Celsius, l-inqas temperatura 13 grad, dik tal-baħar 21 grad Celsius, indiċi UV 3.